Fartiklu publikat fuq il-fuljet tal-GRTU bit-titlu GRTU Asks Minister to Give Details of Entrepreneurs in Prison on VAT Offenses, Vince Farruġa għall in negozjanti għet l-ħabs minħabba ż-żewġ li ġiet tal-VAT illi kien daħħal ġon dalli fizmin li kien Ministru tal-Finanzi. Il-GRTU qalet li liġi tal-VAT hija kattiva mal-imprenditori u ġabitom jisom kolletturi tat-taxxa minn għajrebda kompens. Ekwotat mill ġurnal l-Orizzont il-Kummissarju Ewropew John Dalla qal li wara l spiċċa minn-Ministru tal-Finanzi ma sar xejn biex timbidel il-liġi tal-Vieti. Dal li deskriva bħala stupitaġni l-kritika ta' Vince Farrugia il-li zefnu fi kwistjoni t-min snin wara li spiċċa min ministru. John Dal li għali li din il-kidba ġeja missur Vince Farrugia kandidat fl-elezzjoni għal-Parlament Ewropew ma gonzi Dan juri kif li stupitaġnijiet li jiet jieġrullum jiprufaw fuq spallejn ħattijħor. U għali li fiżmin li kien ministru, lebda negozzjant, għatma spiċa l-ħabs. Safajna fjen ħatma għadda minn dam fiżmin għalix l-istruzzjoniet tijaj li d-Departiment kienu dejjem li jimxu bil-is u mux bis-sejf. Statistika motija fil-parlamentu li bejn l-2004 u l-2011 meta Lorenz Gonzi u Tonio Fenek kienu ministru tal-Finanzi, indbatu 120 persona l-ħabs minnħabba kazijiet relatati mal-VAT. Fil-maġġaranza taħħom u mandbatu bejn xar u erba xurħabs. Fi frar li għadda kien il-mexejla brista Joseph Muscat il-li saha, il-li f-pajizna zviluppat situazzjoni fejn il-multi u li maċijiet fu iħlas tal-vijajti et jispiċaw ikonu kunu għakbar mis-somma li t-kontrit tħallas Joseph Muscat u jgħat li għvern ġdijt jirrefeti din is sistema ta-multi u li